Fil-qorti tal-appell is-sentenza ta' Lawrence attart li kien instabħati biqtil involontarju ta' tfajla billi provdila id-droga eroina naqset berba snin. Attart kien instabħati tal-li aktar minn 20 senilu kien il-persuna responsabbli għal-mewta Teresa Jus li mietet b'overdose. Fl-2013 attart kien weħel 6 snin ħabs. Attart appella fejn qal li ma kienx uli bih id-droga lill-vittma dil-akkuża kienet ġiet irtirata. Il-qorti notat kif ma kienx hemm dubju li Teresa Jus kienet tixtri droga mill-appartament tal-akkużat, iżda hu wieġeb li kien jgħix hemm u li ma kellux x'jaqsam max-xiri ta' droga użata fil-mewta Jus. Il-qorti qalet li ma tistax tinjora l-akkuża serja ta' traffikar ta' droga, iżda żidet li minħabba iż-żmien twil biex tinqata' din il-kawża u l-fatt li l-akkużat tejjeb ħajtu, attart għandu jeħel sentejn ħabs u multa ta' 1000 euro. Mara li kienet instabet ħatja li ħadet ritratti mhux diċenti ta' żewġa flimkien mat-tfal tagħhom mhijiex se tintbagħat li snin ħabs wara nħelset fi-stadju ta' appell. Dan wara li fl-2019 kienet instabet ħatja li ħadet dawn ir-ritratti ta' tfal tal-koppja li kellhom 3 snin u sena u nofs. F'aktar minn 70 ritratt jidru żewġa bla ħwejjeġ flimkien ma' wlidhom li ġieli deru jmissu lill-missiera b'mod indiċenti. Fil-qorti tal-appell instema kif wara diversi kawżi simili, ir-ritratti jistgħu jitqisu bħala pornografiċi, madankollu jidher li l-imputata ma kellha ebda skop li tbih dawn ir-ritratti, iżda kienet kelmet dwar l-intenzjoni li tużahom bħala evidenza kontra żewġa. Minħabba li l-prosekuzzjoni ma setgħux tipprova li l-mara kellha intenzjonijiet kriminali marbutin mar-ritratti, il-mara rebħet l-appell. Matthew Portelli ta' 35 sena nata l-aħħar ċans mill-qorti tal-appell sabiex ibiddel ħajtu. Dan wara li s-sentenza ta' 7 snin ħabs tnaqsitlu għal dik ta' 3 snin probation. Portelli instab ħati li kien parti minn grupp ta' ħallelin li serqu minn diversi ħwienet u żewġ karozzi fit 3 xhur fl-2011 u kien wieġeb ħati għal diversi akkużi kontrih. Il-qorti tal-appell ikkunsidrat li Portelli kien ammetta l-involviment tiegħu fażi bikrija tal-każ. Il-qorti nnotat ukoll li l-imputat ir-ranġa ħajtu. Somalu ta' 30 sena weħel 6 xhur ħabs u raġel mill-Mali ta' 30 sena wkoll weħel 4 xhur ħabs wara li ammettew li użaw passaport u dokumenti foloz. Ir-raġel mill-Mali weħel ftit inqas mis-Somalu wara li tal-ewwel għen biex il-Pulizija arrestat iżjed nies fuq rejati simili.